Iktar ma jgħaddi żmien, Joseph Muscat qiegħed aktar jispiċċa jammetti li ħoloq problemi ġodda għal pajjiżna minħabba nuqqas ta' pjan fit-tul tal-gvern li jmexxiju. Ironikament, fl-istess waqt li Joseph Muscat kien qiegħed jippretka dwar is-sostenibilità meta indirizza lill-Partitani Laburisti fl-imsida u wera kif l-unika soluzzjoni li għandu għal problemi li ħoloq huwa stess hija li jkompli importa aktar ħaddiema barranin, idea li se tkompli tkabbar il-popolazzjoni li diġà qed tikber bla kontroll. L-isfida ta' barranin li jiġu fostna biex jisibu post tax-xogħol u aħna rridu nkunu dawk li niftħu il-bibien. Intant, wara xhur sħaħ ta' żidiet fil-prezzijiet bażiċi tal-ikel u żidiet fil-petrol u diesel, issa Joseph Muscat qed iwiegħed li jrid jagħmel lil Maltin sinjuri żgħar. Fil-waqt li żdiedu l-pagi f'dan il-pajjiż. L-ingann ta' Muscat joħroġ aktar fil-beraħ meta jgħid li elibna l-problemi kollha tal-passat, iżda il-fatti jindikaw mod ieħor. Skont statistika tal-NSO iktar minn 78,000 jinsabu fir-riskju ta' faqar. Dan iżid mal-ħemel ta' problemi soċjali li ħoloq dan il-Gvern Laburista bħal fil-qasam tal-housing u tal-kirjiet u fuq tema differenti ma setax jonqos li anke llum il-Partit Laburista jitkellem dwar dak li ġara fi Brussell. No, I do not agree. I would have done things totally different. Minkejja dan il-klim sabiħ quddiem il-membri parlamentari Ewropej. Helena Dalli kienet appoġġjat lil Konrad Mizzi meta 3 snin ilu faqqa l-iskandlu tal-Panama. U l-għada jagħmlu bil-maqlub tal-li qalulna li ftehmu. Għalkemm Helena Dalli qalet li kienet tagħmel totalment differenti milli jagħmel il-Prim Ministru fir-rigward tal-iskandlu tal-Panama Papers, il-Prim Ministru b'mod surreali faħħar dak li qalet. Tema oħra li tkellem dwarha Muscat fl-imsida kienet dik tal-iżvilupp u l-kostruzzjoni li għaddej f'pajjiżna u hawn il-Prim Ministru għażel li attakka lill-iżviluppaturi. Greed. Dak li jkun jagħmel żaq u reba, forsi reba. Ma jistax ikun illi wieħed jipprova jisu bħal dak jiġbed għalih biss. Apparti dan kollu, il-Prim Ministru irrefera għal qtil brutali tal-Assana Sise b'dan il-mod. ċar, jien id-diskors li għamilt meta qatlu lil dak l-iswed ħaniftehmu ċar u tont. Kien Kutajjar għal Net News.